L-Awditur Ġenerali Charles De Guara żvoga dwar il-ħidma tal-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi il-PAC li hu mmexxi mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dwar dan irrappurtat ukoll it-torċa fil-ħarġa tagħha tal-ħadd fejn irrimarkat kif l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista fil-Kumitat dejqet lilu wkoll. L-Awditur għamel l-osservazzjoni tiegħu waqt l-aħħar laqgħa tal-istess Kumitat dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Fil-fatt l-Awditur Ġenerali rrimarka d-diżappunt tiegħu li dan il-Kumitat mhuwiex jagħmel skrutinju biżżejjed fuq ir-rapporti tal-uffiċċju tiegħu. Inwessu iżjed il-firxa ta' suġġetti. F'da sentej, u d-deputat jaf x'ngħid, da sentej ħriġna. Fuq minn 20 rapport, ftit minnhom mhux ftit minnhom, imma ġenza ma missejnihomx. U jiġu n-nistana. Ikunu għandhom pride fix-xogħol tagħna, inta ġibni dieta ġifieri jiena ħaġa li napprezza fin-nistana kemm għandhom pride fix-xogħol. Imma ġas għamilna dal-audit tajjeb, ma qasmissu PAC, qabdu. Għamilna għaw findings interessanti. U dan huwa apperti. F'botta ċara lejn l-aġir tal-membri tal-Oppożizzjoni li politiċizzaw wisq dan il-Kumitat, tant li anke jxandar b'mod dirett fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista, l-Awditur Ġenerali għalhekk. Nibqa' ngħidu jien nixtieq il-PAC isir inqas politiku u iżjed tekniku. Ġifieri dik hija x-xewqa tiegħi f'dawn l-aħħar sentejn u nofs. U fatt magħruf li ħafna midrabi li jitlaqqa dan il-Kumitat aktar iva mill-le iqumu dibattiti partiġjani li warahom ikun hemm l-instigar tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista bil-skop li jirbħu l-punti politiċi għall-iskopijiet partiġjani tagħhom. Dan bħalma hu fatt magħruf ukoll l-aġir negattiv tant rinomat tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Beppe Fenek Adami f'dan il-Kumitat Parlamentari baqa' jiddomina wkoll taħt it-tmexxija tas-suċċessur tiegħu Derin Karabott.